Il-Partit Nazzjonalista permezz tad-Deputat Nazzjonalista Joe Ellis qal il-miżura tal-budget li t-trasport pubbliku jingħata b'xejn lil kulħadd hija gimmick. Barra l-Parlament staqsejnieh jekk jaqbilx mal-kap Nazzjonalista Bernard Grech li qal li l-budget kien wieħed tal-arja sħuna li titla' l fuq. Madankollu Ellis ħareġ budget ieħor u qal li l-budget għas-sena d-dieħla kien wieħed tal-gimmicks. Kien mimli ħafna gimmicks. Kienu l-miżuri li skontu qed huma gimmicks? Kellem, per eżempju, ħanejlek waħda, per eżempju, il-basis, il-ferħa jsir b'xejn. U għażel li jinjora l-kollox il-fatt li l-Gvern ser idaħħal din il-miżura f'Ottubru li ġej sabiex jilħaq jagħmel l-arranġamenti neċessarji u l-investiment fi żjed karozzi sabiex tikber il-flotta. Minflok qabad jikkritika li l-Gvern irid iżid il-karozzi u mhux jagħmel il-passaġġ bla ħlas. Għalhekk staqsejnieh direttament jekk jaqbilx li tal-linja tkun b'xejn. Hawnhekk spikkat il-politika tal-awsterità sinonima ħafna ma' gvernijiet nazzjonalisti li jemmnu li xejn m'għandu jkun b'xejn u li dak li jagħti minnaħa irid jieħdu minn piżijiet band oħra. U akkonferma li l-Partit Nazzjonalista jemmen li fi kliemu there is nothing like a free lunch. Ma jkunux b'xejn. Ħanejlek ħaġa, there's nothing like a free lunch.